Kollox beda fi villaġġ blisem ta' rugby li jinsab Warwickshire West Midlands l-Ingilterra. Fl-1823, waqt li kienet jilab il-futbol fi skola li tinsab fl-istess villaġġ ta' rugby, William Webb Ellis qabad il-ballun fideh u ġera bih. L-azzjoni ta' Webb Ellis krea ħafna interess biex wassala l-kreazzjoni tal-sport ta' rugby. Fl-1871 twaffqet l-ewwel Rugby Union f'Londra, fejn min u fih bdew jaħdmu fuq set regolamenti għall-logħba. Fl-istess sena fl-1871 intlabet l-ewwel logħba internazzjonali wkoll bejn l-Iskozja u l-Ingilterra f'Edinburgh, fejn dakinhar ħaġu rebbieħa l-Iskoċċiżi. L-International Rugby Board, l-IRB, twaffqet fl-1886. Il-kwartieri ġenerali tal-IRB kienu u għadhom f'Dublin l-Irlanda. Ma' din il-federazzjoni hemm imsieħba 96 pajjiż, inkluż Malta. Mit-twaqqif tal-International Rugby Board kellhom jgħaddu 100 sena biex saret l-ewwel edizzjoni tat-Tazza tad-Dinja tar-Rugby fl-1987 li kienet intlabet fl-Awstralja u New Zealand. L-ewwel edizzjoni intrepet minn dawn tal-aħħar New Zealand. Minn dik is-sena l-hawn saru 4 edizzjonijiet oħra. Fl-Ingilterra fl-1991, Afrika t'Isfel 1995, Wales 1999 u l-Awstralja 2003. Palissa għaddeja l-edizzjoni 2007 ta' Tazza tad-Dinja Webb Ellis fi Franza, fejn huma l-Ingliżi li qed jiddefendu bħala champions renjanti. Huma l-Awstralja li rebħuha darbtejn filwaqt li l-Ingilterra, l-Afrika t'Isfel u New Zealand rebħuha darba kull wieħed. Illum l-isport ta' rugby jintlab minn kulħadd, irġiel, nisa u tfal, f'115 il-pajjiż differenti. Iżda l-pajjiżi fejn l-isport jibqa' l-aktar popolari huma r-Renju Unit, l-Awstralja, l-Afrika t'Isfel, New Zealand, Irlanda, Franza u Italja.